Fost it-tiżbid fil-kumpless tal-att tal-voti fin-Naxxar u l-istennija r-riżultati finali, il-partiti żgħar ukoll kienu qed isegwu mill-qrib kull żvilupp tal-att tal-voti. Momentum, Aħwa Maltin u ADPD The Green Party taw l-ewwel reazzjonijiet tagħhom kif bdiet tiffurma stampa aktar ċara tal-andament elettorali. Iċ-chairperson tal-Partit Momentum, Arnold Kassola, għalli għalkemm rebħa laburista kienet prevista, wieħed għandu jrid jistenna r-riżultat finali. Il-kandidati kollha tal-Momentum ħlifjina hija l-ewwel darba, l-ewwel esperjenza tagħhom u naħseb li risqin lejn kwota nazzjonali ta' siġġu, jiġifieri naħseb li hija għall-ewwel darba hija interessanti. Ħalma interessanti wkoll li anki l-ADPD jidher li risqin lejn kwota ta' siġġu ġifieri bejnietna hemm iċ-ċans u r-riskju li se jkun hemm żewġ siġġijiet fil-Parlament li mhumiex rappreżentati minħabba din is-sistema elettorali li l-PN u l-PL ħolqu għalihom innifshom biss. Iċ-chairperson tal-ADPD The Green Party, Sandra Gauci, qalet li kien għadu kmieni sabiex il-partit jagħti indikazzjoni ċara dwar kif sejjer. Qed ikollna l-projections għadhom għaddejjin fil-li jitilgħu fil-li jinżlu, ġifieri ma sissa għadna ma nistgħux ngħidu eżatt kif sejrin, però nħallu naqra iktar tard biex noħorġu stqarrija aktar il-qudiem fuq il-pożizzjoni tagħna u kif sejrin aħna. Però sissa nofs il-kaxxi nfetħu, ingħaddu nofs l-unijiet biex nfehmu naqra n-nies u naraw naqra minn hemm. Il-kap ta' Aħwa Maltin, Paul Salomone, għalli il-partit jinsab sodisfatt bl-andament tiegħu, speċjalment meta wieħed iqis li diversi kandidati ikkontestaw għall-ewwel darba. Ovvjament ukoll dana ikun xi jkun ir-riżultat. Aħna bħala partit sejrin inkomplu. Diġà għandna min irid jingħaqad magħna f'dak li huwa tim amministrattiv u dak li huwa tim politiku, jiġifieri l-Aħwa Maltin bħala partit politiku Malta għandu futur. Fil-waqt li l-att tal-voti għadu għaddej u r-riżultat finali għad irid ikun ikkonfermat, it-tliet partiti sostnew l-importanza ta' rappreżentanza usa fix-xena politika Maltija.